F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies: intom u titolbu toqgħodux tlabalbu bħal pagani, dawn minn għalihom li aktar ma jgħidu aktar jinstemaw. Tkunux bħalhom għax missierkom jaf x'teħtieġu qabel ma titolbuh intom. Mela itolbu hekk: Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum, għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Għax jekk intom taħfru lil bnedmin il-ħtijiet tagħhom, missierkom li hu fis-smawiet jaħfer lilkom ukoll. Imma jekk intom ma taħfrux lil bnedmin il-ħtijiet tagħhom, anqas missierkom ma jaħfer lilkom il-ħtijiet tagħkom. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Inti titlob bil-ferħ u bil-konfidenza. Il-Lut kienu jispikkaw għad-devozzjoni tagħhom fit-talb. Kellhom jitolbu għal 3 darbiet kuljum f'waqtiet differenti tal-ġurnata. Ir-rabbini Lut kellhom talba għal kull okkażjoni. Ġesu iwissi lid-dixxipli tiegħu kontra il-formalità li wieħed jagħmel it-talb xi ħaġa mekkanika u mingħajr skop jew valur, bla ma jagħti importanza dak li jrid Alla mit-talb u bit-talb. Meta Ġesu għallem lid-dixxipli tiegħu jitolbu, tom it-talba tad-dixxiplu, dik li aħna insejħula il-missierna jew it-talba tal-mulej. Din it-talba taż-żarda tindirizza lil Alla bħala missierna u b'asserzjoni titlob għal affarijiet li neħtieġu biex ngħixu bħala uliedu tas-sew. Huwa permezz tad-don tal-Ispirtu Santu li aħna nsiru nafu lil Alla b'mod personali u nsejħulu Abba Missier, Papà, kif insibu fl-Ittra lir-Rumani kapitlu 8 vers 15. Nistgħu navviċinaw lil Alla missierna bil-konfidenza u bil-konvinzjoni li hu ser jagħtina dak li nitolbuh għaliex Ġesu fetħilna it-triq għall-ġenna permezz tal-mewt u l-qawmien tiegħu. Meta nitolbu l-għajnuna ta' Alla, fortunatament ma jagħtinix dak li tassew jistħoqilna. Minflok huwa iwieġeb bil-grazzja u bil-ħnina tiegħu. Hu ħanin u jaħfrinna, imma jistenna minna li aħna nittrattaw li proxmu tagħna bl-istess ħnina u modrija. U inti titratta lill-oħrajn kif jistħoqilhom jew titrattom bħalma l-mulej jittratta bil-grazzja u l-ħnina tiegħu lejna. It-talba ta' Ġesu tinkludi kundizzjoni li nitolbu lil Alla jaħfrinna bl-istess mod u bl-istess porzjon bħalma aħna naħfru lil dawk li jagħmlulna l-ħsara. Itlob lil-mulej biex jimlik bin-nar tal-imħabba u tal-ħnina tiegħu. Mulej, għatini fidi ħajja, tama ċerta, karità ferventi u mħabba kbira għalik. Neħi minni kull bruda li tista' tfixkinni
milli nisma' u nagħti widen għal kemmtek fit-talb tiegħi. Marija Om Twajba, akkumpanjani fil-mumenti tat-talb tiegħi u għallimni nitlob bl-istess fervur li titlob inti. Għenni naġixxi btieba mal-oħrajn u b'ġenerożità bl-istess mod kif Alla jaġixxi miegħi. Amen.